Fuq l-artikej, Joseph Muscat għalli l-Partit Laburista qed jistudja numru ta' possibiltajiet biex Malta ma tibqax dipendenti fuq iż-żejt. Possibilità minnhom meta wkoll lant il-Prim Ministru, iżda xi raġuni mhux jagħtiha konsiderazzjoni. Din hija possibilità li ma tara ebda żieda fit-taxxi. Huwa sistema totalment differenti minn dak li mid-dipendenza fuq iż-żejt li ridna nibqgħu fuqha il-Prim Ministru u iva anke jekk jogħla l-prezz taż-żejt. Aħna l-viżjoni tagħna huwa li l-kontijiet jorsu għax ma nibqgħux dipendenti fuq iż-żejt. Il-Partit Laburista jikkonsidra din il-proposta b'serjetà kbira, imma din mhix l-unika possibilità. Meta l-Maltin u l-Awċin ser jintalbu jagħmlu l-għażla, żied il-mexej Laburista, ser ikunu jafu kemm ser jifrankaw mill-kontijiet. Wara li staqsab li ma mod ser tkun qed titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin bil-proġett tal-Parlament il-ġdid, Joseph Muscat qal li bl-ispiża li saret fuq il-bridge li ma jwassal għall-imkien kienu jinqataw l-operazzjonijiet kollha tal-katarretti li hija fuq il-waiting list. Dwar Smart City, għalli kieku huwa l-Prim Ministru ma kienx ikun lest li jipperikola eluf ta' impjiegi minħabba pumping station. Kieku deċiżjoni kontroversjali kont nieħu jien bħala Prim Ministru nieħu r-responsabilità jien din iż-żarma. Issa jekkux il-mepa, jekkux il-water service, għabatu żarma, ma l-affarijiet tista' tipperikola l-postijiet tax-xogħol imħabba l-burokrazija. Il-burokrazija aħna ħankunu iva l-edewwa tal-burokrazija bħala gvern ġdid. Il-mexej Laburista qal li mhux aċċettabbli li l-Prim Ministru ollha l-kontijiet tad-dawlu l-ilma fl-ogħla livelli ta' kull żmien, fl-istess ħin li sar l-aktar Prim Ministru mħallas ta' kull żmien. Jien żgur ma nkunx imma ma rridx inkun imċappas dawn li għalih huma essenzjalment flus maħmuġa. Flus maħmuġa għax ittieħdu blar eżempju ta' konvenjenza, blar eżempju ta' ħabi u din mhijiex il-politika li jinnemmen fija. Għalhekk l-ewwel deċiżjoni ta' gvern ġdid tkun li jitnaqsu l-pagi tal-Prim Ministru tal-Kabinett b'500 euro fil-ġimgħa. Gvern ġdid ser ikun qed iwettaq ukoll bidla mill-qiegħ fis-sistema tal-wardens bilan li ma tibqax rekiet issussidjat. Dwar l-Ermolta saħaq li għandha tkun parti integrali mill-Ministeru tat-Turizmu u hemm futur kbir għaliha u tista' terġa' tibda tagħmel il-qiegħ. Joseph Muscat kellem ukoll dwar kif koppji tal-istess sess għandu jkollhom id-drittijiet u d-dmirijiet tagħhom rikonoxxuti biex tkun regolata realtà li tinsab magħna.